Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra żewġ timwiet oħra kawża tal-firxa tal-pandemija, żewġ irġiel ta' 67 sena waqt li kienu jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Għalaqstant il-vittmi tal-virus tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin issa telgħu għal 405. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li kienu 27 il-każi ġodda tal-virus f'pajjiżna. Dan ifisser li t-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija f'Malta issa qed jammontaw għal 29,860, b'każi attivi issa jammontaw għal 583. Sal-jum tal-ħamis it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tat-tilqima ammontaw għal 8,671. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat li 3/4 mill-każi ġodda li qed jiġu rreġistrati lokalment huma tal-varjant tar-Renju Unit fejn miċ-ċifri li ppreżentat jidher li fl-aħħar 7 ijiem il-persuni rikoverati fl-isptarijiet żdiedu għal 69, b'9 persuni qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Filwaqt li insistiet dwar l-importanza li l-pubbliku jibqa' jilbes il-maskri protettivi, il-Professur Gauci saħqet li qatt m'hemmx ħiel dwar kemm ser isservi l-immunità tal-vaċċin filwaqt illi ma eskluditx illi jingħata booster. Kemm imbagħad tkun ħasservi dik l-immunità li persuna jibni mu wara t-tilqima kemm ħaddu mis-servi għad irridu nkunu nafu. Jekk aħna ħajkollna bżonn tilqima oħra bħala booster dose, aħna hemmhekk nkunu wkoll qegħdin nofruha lill-pubbliku tagħna skont ma tkun qed turina x-xjenza. Għall-arboħra mistoqsija minn Net News dwar id-data ta' meta se jkunu qed jinfetħu r-ristoranti, barijiet, każini u teatri minkejja li rapporti jindikaw li r-ristoranti jistgħu jiftħu f'Mejju, il-Professur Charmaine Gauci wieġbet li kollox jiddependi mill-assessjar xjentifiku. Restaurants jew inkella bars u affarijiet oħra dawk ħajkunu ġejjin iktar il qudiem u aħna kif inkunu qegħdin nagħmlu l-assessment tagħna u naraw li wasal iż-żmien ukoll biex ikunu jistgħu wkoll jiftħu dawn il-postijiet u mbagħad dejjem inkunu qegħdin inħabbru. Hija spjegat ukoll li skont ir-risk assessments l-isport organizzata issa ser jibqa' miżmum milli jiftaħ filwaqt li insistiet li għalissa l-attivitajiet tal-massa mhux permessibbli minkejja li enfasizzat li l-fatt li tali attivitajiet jiġu reklamati mhux kontra l-liġi. Ġie konfermat ukoll li ngħata widen għall-appell tal-Partit Nazzjonalista kif spjegat li issa jiġu ttestjati wkoll passiġġieri li jiġu f'pajjiżna permezz tal-katamaran, apparti dawk li jiġu mill-ajruport fejn brabta mal-ivvjaġġar spjegati li għaddejja ħidma konġunta mal-Unjoni Ewropea għal Green Pass, il-passaport ta' vaċċinazzjoni sabiex issiefer. Dan għaddejn id-diskussjonijiet tajbin ħafna, infatti wkoll l-Unjoni Ewropea qiegħda taħdem ukoll fuq regulation fuq dan l-aspett fejn inti il-pajjiżi jkunu jistgħu wkoll jaċċettaw ukoll il-vaccination certificates ta' kull pajjiż. Intant, il-Professur Charmaine Gauci appellat sabiex kemm jista' jkun kulħadd jitlaqqam kontra l-COVID. Iftakru li kull mediċina jista' jkollha xi ftit side effects u imma importanti li dawn is-side effects li qegħdin naraw hemm ħafna minnhom li huma side effects li huma minimi ħafna li jekk inti tħares lejn x'jista' jiġrilek bil-COVID huma ħafna iktar gravi dawk il-komplikazzjonijiet li joħroqlek il-COVID milli dawn is-side effects li jista' jkollha dit il-qima. Francesco Catania, Net News.